L-Uffiċċju Meteoroloġiku fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ħareġ avviż dwar it-temperaturi għoljin li se jkunu qed jaħkmu l-Gżejjer Maltin fis-sigħat li ġejjin. Bl-avviż li jibqa' fis-seħħ sa nhar l-Erbgħa jgħid li t-temperaturi għoljin mistennija jilħqu 33 u f'mumenti anka l-34 grad Celsius u jinħassu saħansitra sa 36 grad. Il-mewġa ta' sħana mhijiex qed taffettwa biss il-Gżejjer Maltin, anzi dawn it-temperaturi jirriflettu dak li sfortunatament qed jiġri fil-kontinent Ewropew, fejn it-temperaturi qed jaqbżu l-40 grad u fejn mietu iktar minn 1300 persuna kawża ta' din il-mewġa ta' sħana. Tantu hekk li l-kap ta' WHO Hans Kluge talab lil mexxejja dinjija biex jitrattaw is-sħana bħala kriżi tas-saħħa. Fortunatament din il-mewġa ta' sħana se tkun qed tbatti sew fuq il-Gżejjer Maltin, hekk kif ir-riħ se jdur mill-punent ma' Jistru bil-lejl u jitqawwa mill-Erbgħa l-ewwel ta' Lulju sal-ġimgħa 3 ta' Lulju. Ir-riħ huwa mistenni li jilħaq forza 6 kultant, partikolarment il-ħamis qabel ma jibda jmajna għal tmiem il-ġimgħa. Il-Maltese Island Weather ħarġu avviż mhux uffiċjali li xi buffuri jistgħu jkunu qawwija aktar. Għal ukoll il-baħar se jkun imqalleb u għalhekk avżaw li mhux rakkomandat li jsir lawn f'bajjiet fejn jaqbel l-iktar ir-riħ. Il-temperaturi mistennija jinslu daqsxejn ukoll bl-ogħla temperatura l-ħamis u l-ġimgħa tkun ta' 30 grad Celsius u l-inqas tinżel sa 22 grad.